Għall-ewwel darba l-festa taċ-ċitru organizzata mill-Kunsill Lokali ta' Ħallija ser issir ġewwa Villa Fransija f'Ħallija stess. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet minn Mart il-Prim Ministru Michel Muscat ġewwa l-istess villa u li għalija kien hemm preżenti s-Segretarju Parlamentari għall-Kultura u l-Gvern Lokali José Herrera kif ukoll is-Sindku u l-Kunsilliera ta' Ħallija. Però ovvjament meta l-Kunsill wara din ix-xewqa li jiġi hawnhekk u jagħmel hawnhekk kien ikun nuqqas tiegħi li ma nħallihomx għax ovvjament din hija villa meraviljuża u niltaqa' ma' ħafna nies minn Ħallija stess li għadhom qatt ma daħlu ġewwa din il-villa. Min-naħa tiegħu is-Sindku ta' Ħallija Ian Castaldi Paris qal li l-Kunsill Lokali ta' Ħallija dejjem xtaq u prova li din il-festa taċ-ċitru ssir ġewwa Villa Fransija fis-snin li għaddew. Kienet Mart il-Prim Ministru Michel Muscat li aċċettat mal-ewwel din it-talba u għalhekk il-Kunsill seta' jingħata dan l-ispazju għall-ewwel darba. Castaldi Paris kompla biex jirringrazzja lill Prim Ministru Joseph Muscat u Martu Michel tal-kooperazzjoni tagħhom. Propjament il-ħtieġa konna nħossuha qabel li ssir ġod il-villa, però din id-darba hija l-ewwel darba li Mrs. Muscat tatna l-opportunità li nagħmlu festival bħal dan ġod il-villa. Il-fondi kollha miġbura minn dan l-avveniment ser imorru għar-restawr tal-Knisja Arċipretali ta' Ħallija kif ukoll għal dar il-Kaptan. L-attività ser tittella nhar il-Ħadd 2 ta' Frar u ser tkun inawgurata permezz ta' qudiesa konċelebrata minn Monsignor Charles Scicluna. Apparti minn hekk, il-pubbliku ser ikun jista' jammira s-sbuħija ta' din il-villa kif ukoll ser jingħata tarif storiku dwar Villa Fransija.